Il-mulej ma'kom. Qari l-Evangelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesù telaq flimkien mad-dixxipli tiegħu lejn l-irħula ta' Ċesarija ta' Filippu. Huma mexjin lid-dixxipli tiegħu staqsam lilhom din il-mistoqsija. Min jgħidu n-nies li jien? Weġbuħu qalulu Ġwann il-Battista, oħrajn Elija u oħrajn wieħed mill-profeti. U staqsihom: Imma intom min tgħidu li jien? Qabeż Pietru u qallu: Inti l-Messija. Imbagħad ordnalhom ħafna biex ma jitkellmu ma' ħadd fuqu. U beda jgħallimhom fuq xi li kien meħtieġ li bejn il-bniedem ibati ħafna ikun miċħut mill-anzjanu mill-qassisin il-kbar u l-kittieba joqtluh u wara tliet ijiem jerġa' jqum. Fuq dan kellimhom ċar. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu. Iżda hu dar iħares lejn id-dixxipli tiegħu u ċanfar lil Pietru u qallu: Itlaq minn quddiemi ja xitan, għax m'intix taħseb fil-ħwejjeġ ta' Alla, imma f'dawk tal-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Meta jiġi żagħżugħ quddiemi jew żagħżugħa, żagħżugħ imdejjaq bla skop fil-ħajja, nagħmlu tliet mistoqsijiet. Qabel xejn, minu il-Messija tiegħek? Missej droga. Qatt ippruvajt is-suwiċidju. Qatt missej mal-okkult. U fil-maġġoranza nsib illi dawn id-dwejjaq ġejjin minn għażla ħażina. Għax int jew hu jkun għażel bħala Messija id-droga. Is-suwiċidju. L-okkult. U jaħseb li dawn jistgħu jeħilsuh mid-dwejja u jaħseb li dawn jistgħu jissalvawħ. Min tajdu li jien? U naturalment, meka tidħol fil-fond tissib il-persuna ma tkun qatt mur quddies, qatt ma tqer, qatt ma titqarben, qatt ma titlob, għax l-għażla tagħha tkun għamlita. Is-salvatur tiegħi hija droga. Is-salvatur tiegħi u l-okkult. Mhux se nitkellem dwar id-droga. Mhux għax hija inqas importanti mill-okkult. Din qatil għaliex
issa saret liġi dwara din saret tajba. Il-ħavi jibqa' ħavi, tajtlu x-xajtlu. U tipprova tkebbu fi x-tkebbu. Ma se nitkellem dwar l-okkult. Dwar il-kultura tal-okkult. Għaliex qed ngħid kultura? Għax illum żaduh li ma jmiss mal-okkult jadduh biż-żmien. Huwa bħal wieħed li qatt ma jkun fejjeb. Huwa bħal wieħed li qatt ma jmur paċibel. Huwa bħal wieħed li qatt ma jmiss id-droga. Huwa bħal wieħed li ma jitkellimx baxx u vulgari. U faċli tiġi mwarrab. U allura tidħol kultura biex ninkun bħall-oħrajn. Rrid nagħmel bħall-oħrajn. Indipendentement x ħaġa hix tajba jew hix ħadina. Jekk ħadd ieħor u maħmudx, irrid nitħammeġ jien ukoll. Inkella nidher Trump bil-biss nadif mal-oħrajn. L-okkult jfisser li meta jiena għandi problema nipprova nħollha. Imma kif? Nipprova bil-kapaċitajiet tiegħi, l-intelliġenza tiegħi u ma jinnexxirix. Falla m'għadniex nemmen. Ma baqgħix fiduċja li huwa jista' jgħinni jew li jrid jgħinni. U allura nfittex il-bniedem. Nfittex il-bniedem, nfittex is-saħħar, nfittex l-internet, għax nemmen li dawn jistgħu jkunu il-Messija is-Salvatur ta' ħajti. Il-ħallas u nippretendi li għax inħallas ikolli tweġiba immedjata. Ma nħoġ nistenna, meta nitlob irrid nitlob kemm il-darba u donnu għalla qed jinkini. Imma meta mura tissaħħar mill-ewwel tieni tweġiba. Tajba jew ħadina. Is-seħja ma tdeħx ma tani tweġiba. Ħallas? U tani tweġiba. Llum naturalment li qegħdin ngħixu. U dan il-kuntest li rridu kollox malajr. Kollox malajr. M'għandix żmien naħli laqgħa biex niekol infittex fast food. Jekk il-computer jibda imajna u ma jkunx fast tinbidlu, illum hekk. Naġġel. Għax il-ħajja maġla. Naturalment, għax qed naħliha f'dak li mhux importanti. Għax qed naħliha f'dak li mhuwiex essenzjali. Dal-aħħar sar studju dal-Amerika fejn instab li il-mara normali, l-average, mhux dawk jiġifieri elit, il-mara normali taħli 10 snin minn ħajjitha tagħmel il-makeup. Ma nistax nikkonfermaħ dan għax jiena make-up ma nagħmilx.
Imma dan huwa riżultat ta' studju. M'hinnix ngħid li wieħed jagħmel il-makeup xi ħaġa għadina. Imma li taħli 10 snin minn ħajtek tagħmel il-makeup. Imma bdejt li m'għandix ċans għal xejn u m'għandix ċans għat tfal u m'għandix ċans nisma' uddita. Ma taħbux li nkunu qegħdin il-prijoritajiet tagħna ingerfxuhom. Il nkunu qegħdin affarijiet importanti nħalluhom barra u dawk inqas importanti intuhom ħin iżjed milli suppost intuhom ħin. Ħafna jibżgħu. Jibżgħu li huma vittmi tal-okkult. Xi ħadd qed jagħmilli mamur. Xi ħadd qed jitfasaħ ta' fuqi. Għandi għajn ħażina. Kollox tejjer ħażin. Jiena ma rridx ngħid li dan ma jkunx veru. Ma rridx ngħid li mhux veru nkunu għaddejjin minn momenti diffiċli. Però nilqas nista' ngħid li kull ma jiġri jkun ġej minn mamul. Rridu nirriflettu jekk dak li qed jiġri u ġej mid-deċiżjonijiet żbaljati li aħna nieħdu. Għaliex għandna għajn għax naw ir-raġel dejjem iġġieldu. Però int qatt iċċedi. Qatt taħfer. Qatt tipprova tiddjaloga. Mela ġiet mhux ġej mill-okkult. Iġri ġej mill-mod ta' kif qed tgħix. Għax kollox sejjer ħażin. Imma intant minn qed mur għand tisħaħar jew għand talla. Għax is-sabiħ qegħdin ma nafx kemm jiġu nies għandna għaliex kollox sejjer ħażin biex nitolbu għalihom imma mbagħad huma ma jitolbu qatt. Sewwa biex inħolli l-problema tiegħi. Nejt il-ħatt ieħor jitlob għalija. Ċert għandna mmur. Mbagħad tittieħu int ukoll l-inizjattiva. Trid titlob int ukoll. Jekk m'għandix nemmen, jekk jiena m'għandux quddiet, għax m'għandix xans, għax niddejja. Jekk jiena qatt ma nitlob. Imma x'ni pretendi? X'ni pretendi jekk inqatt ma ninħażel? Mhux nitħammeġ u nibda ninten. X'ni pretendi jekk jiena ma naħdimx? Mhux nispiċċa minn flus infalli. Pella jirrit namil il-parti tijaj. Alla il-parti tijaw jgħamila. Imma kem drabi alla jisip il-bibin maluqa jħabba tuħat ma jiftaħlu. Għax ħaġa ma nisimawx. Għax ħaġa ma nindinawx li huwa il-Messija. L-lum qegħdin hawn niddissijaj jew qegħdin insegwu din il-quddisa biex il-mulej jgħidu l-ewwel nies aħfir li mulej. Ta' kemm jiena kont tiblaħ, kont bela u ħallejtek. Il-mulej tlef tiegħi imma ma jmisslix il-libertà tiegħi.
jekk jien ma ngħidxiva, Alla ma jikkonfriġinix nagħmel dak li huwa tajjeb u nibqa' nogħod fil-ħama. Mela l-ewwelnet deċiżjoni ċara qatt iżjed sħaħar. Qatt iżjed sħaħar. Ma nistax ngħix fiq waħda naħħam u fiq naħħa naħħoħra. Fiq waħda nistop lajnuna tal-mulej u fiq l-oħra nistop lajnuna tas-sħaħar. Jew miej jew kontra tiegħi ġetu kien ċar. Mela din hija l-ewwel deċiżjoni li rridu nieħdu. It-tieni deċiżjoni. Jekk mortu għand sħaħar u tawkom xi affarijiet biex iżommuhom bħala protezzjoni fuqkom xi talizman, xi borża, mimlija ma nafx biex, armuhom. Armuhom. Iżommuhom x'id-dar. Għax dawk huma forza negattiva. Itolbu maħfra lill-mulej. Għamil l-iqrara tiegħek. U ibda murant il-mulej iżjed ta' spiss. U tara kif ħajtek tieħu xejra oħra. Tara kif ħajtek tibda tinbidel. Sa dan it-tant il-lejla mulej, induru lejk. U nitolbuk tnaddafna mill-iżbalji tagħna. Tnaddafna minn kull okkult li seta' sajna ċappasna biħ, jew ħaddieħor seta' ċappasna biħ. Insejħu l-qawwa tal-Ispirtu Santu jinżel fuqna u mbagħad nagħmlu t-talba tal-liberazzjoni biex il-mulej jaħlisna minn kull għajn ħażina, minn kull mamul u minn kull saħta. Ejn huma bil-wieqfa u nitolbu l-Ispirtu Santu jinżel fuqna l-koll. Bil-qawwa tad-demm tiegħek. Għall-imħabba tal-Missier. Bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Bl-interċessjoni ta' Marija. San Mikiel. San Giuseppe. U l-qaddisin patruni tagħna. Faqda Marfisja. Jina iċħad għal-kur spirtu ħażin fija jew kontra tiegħi. Jina iċħad għal-kur rabta mal-okkult, satanizmu, spiritizmu, New Age. Jina iċħad għal-kur rabta
ma tħaħar u fortune teller. Jena iċħar għal-korrapta negativa mal-antenati tiegħi fl-arblu tar-razza. Jena iċħar għal-kull mamul għal-ħadina saħta seher negativita fija jew kontra tiegħi jew kontra ulidi jew kontra l-familja tiegħi jew kontra iż-żwieġ tiegħi jew kontra il-futur tiegħi jew kontra is-saħħa fiżika tiegħi jew kontra is-serenità psikoloġika tiegħi jew kontra il-mixja tiegħi tal-fidi jew kontra ix-xogħol u l-attività tiegħi jew kontra id-dar u l-proprjetà tiegħi un po' ġirilek fidej mulej Ġesù biex tkun int u int biss l-uniku tit l-uniku Alla l-uniku ħellijiet u l-uniku feddej tal-ħajja tiegħi. Poġġu lilna nfusna taħt il-protezzjoni ta' Marija biex tkun ili tgħinna fil-mixja tagħna. Sim għalik Marija, bil-grazza minnija il-mulejmija, birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġubtija Ġesù. Għaddisa Marija Malla, toparina mit-tibbi, issa u fissija tal-mewt tagħna.